Matul l-2020 ġew irreġistrati 4,400 każ ta' vjolenza domestika, 715 każ aktar mis-sena ta' qabel. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-Kummissjoni kontra l-Vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika għall-2021 li juri kif bħas-snin ta' qabel il-maġġoranza tar-rapporti daħlu għand l-Aġenzija Appoġġ u għand il-Pulizija. Dan ir-rapport ġabar informazzjoni mingħand l-entitajiet u x-shelters li jagħtu għajnuna f'dawn il-każijiet. Fil-konferenza li matula ġie pubblikat dan ir-rapport, il-Kummissarju kontra l-Vjolenza Domestika Audrey Friġġieri tkellmet dwar il-ħidma tal-Kummissjoni matul is-sena li għaddiet. Fost l-oħrajn ingħata taħriġ lil professjonisti li jmissu ma' każijiet ta' vjolenza domestika biex ikunu dejjem aktar miftuħin għal riflessjoni u empatija. Is-sena l-oħra wkoll il-Kummissjoni mexxiet żewġ kampanji biex jedukaw u jxerdu l-għarfien fost in-nies. Is-sena l-oħra indirizzajna l-esperjenzi tal-persuni LGBTIQ+ kif ukoll ta' persuni li jgħixu b'diżabilità. Skont ir-riċerka madwar id-dinja dawn huma gruppi ta' nies li jesperjenzaw abbuż u vjolenza minħabba l-istat tagħhom, minħabba kif jgħixu, etc. Is-Segretarju Parlamentari għal Riformi u l-Ugwaljanza, Rebecca Buttigieg, innotat kif il-ħidma tal-Kummissjoni u anki iż-żieda fis-servizzi ta' għajnuna qegħdin iwasslu biex jiżdied l-għarfien u aktar nies iħossuhom komdi jersqu l-qudiem u jirrapportaw. Jidher illi madwar 20% tal-persuni li rrapportaw li kienu vittmi fis-sena 2020 kienu taħt 30 sena. Allura l-fatt li qed ikollna ċertu inizjattivi li qed jimmiraw il-ġenerazzjoni li jmiss qed naraw illi ser ikollhom aktar effett biex noħolqu kuxjenza f'dan il-brackets ta' persuni biex nkunu nistgħu nfittxu l-għajnuna u jingħataw l-appoġġ meħtieġ. Hija affermat mill-ġdid l-impenn tal-Gvern biex tinħoloq aktar kuxjenza ħalli s-soċjetà tħares lejn din il-pjaga soċjali bħala parti mill-ħidma favur l-ugwaljanza, aktar milli problema ta' individwu partikolari. Dan sabiex aktar nies iħossuhom komdi jirrapportaw u s-servizzi offruti ikunu aktar effettivi.